Aħna nippreparaw biex niċċelebraw lejt tal-Assunta u intom fi ftit ġranet oħra wkoll il-festa titolari ta' din il-parroċċa u din il-Knisja Arċipretali. Ippermettuli nieqaf ftit fuq din l-espressjoni profonda u sabiħa li tiġbor fiha il-karattru spiritwali profond ta' Sittna Marija. Ara jiena il-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. Aziz Arċipriet Father David, jiena nawguralek li fil-jiem kollha ta' ħajtek, fil-għodu kif tqum biex tfaħħar il-mulej, matulek hija ġurnata inti tiltaqa' mal-poplu għażiż ta' Alla, fit-tmiem il-ġurnata inti teżamina kif hemm bżonn li nagħmlu l-kuxjenza tiegħek, inti tkun tista' tgħid jiena l-qaddej tal-mulej. U meta tħares lejn ħajtek, kun tista' tgħidlu b'sens kbir ta' fiduċja, ħajsir minni skont kelmtek. Inti lqajt l-istedina tiegħi biex tagħti ħajtek lil dan il-poplu. Jiena mhix qed nafdalek xi ħaġa tiegħi, Aziz Father David. U lanqas se nagħtik xi ħaġa biex tkun tiegħek. Jiena u inti, jiena l-Isqof, inti l-Arċipriet, aħna qaddejja tal-mulej. Il-parroċċa mhix tiegħi u laqqas tiegħek. Il-poplu mhux tiegħi u laqqas tiegħek. Il-poplu huwa ta' Alla. Aħna ninataw lill-poplu bil-providenza ta' Alla u bl-ubbidjenza biex inkunu qaddejja, la biex ninqdew, la biex nisservew u wis inqas biex nabbużaw mill-fiduċja li għandna. Aħna qaddejja u l-qaddej jagħti ħajtu. Għax mhux mikri, Ġesu meta spjega min hu r-rajt tajjeb għamel distinzjoni bejn ir-rajt tajjeb li jara fin-naġġ tiegħu u jarfu lilu u jagħtu ħajtu għan-naġġ tiegħu. U qal imma l-mikri ma jagħmilx hekk. Il-mikri għandu interessi oħra. Jiena qed nafdalek dan il-poplu biex tkun raj mhux merċenarju, biex tkun raj mhux mikri. Aħna nitolbu l-Alla li mmexxu u nkunu rajja mhux biss billi nxandru l-kelma imma wkoll ngħixuha. Bħalma qrajna fit-tieni qari mill-ittra tal-Apostlu San Ġagbu, kunu intom dawk li jagħmlu l-kelma. Mhux tisimgħuha biss, jew inkella nipritkawha biss u hekk tqarqu bikom infuskom. Imma aħna nafu bil-limiti tagħna, Father David, ħanibda minni. Nafu bid-debolizzi tagħna. U allura għandna bżonn mhux biss nitalmu nafdaw fil-ħnina ta' Alla, imma wkoll b'umiltà nitalmu x'jiġifieri tkun responsabbli. Tagħti kont. Tfittex l-għajnuna, tieħu parir, ma tażaqx waħdek. Il-mulej żejnek b'esperjenza twila f'ħafna oqsma ta' dioċesi. Illum qiegħed isejjaħlek biex tkun arċipriet
minn waħda mill-eqdem komunitajiet insara fl-arċidjoċesi tagħna. U din is-sejħa titlob minnek impenn, imma wkoll titlob minnek tisma' dik il-kelma li l-mulej jgħid lil qaddejja umli tiegħu. La tibżax, la tibżax, jiena miegħek. Bħalma qal lil Marija il-qaddej u l-anġlu tal-mulej, la tibżax Marija. Hekk il-mulej jgħid lilek. U l-mulej jgħid ukoll hekk lill-poplu għażiż ta' ħaddingli u jilqak bħala ir-raj tiegħu. Il-mulej bl-interċessjoni ta' Sitna Marija ikun id-difensur tiegħek u tal-poplu. Ikun dak li jgwidak li jagħtik id-dawl. Nawguralek li tkun dik is-siġra li tikber fis-silenzju u li tissieħeb mal-foresta ta' siġar li jikbru fis-silenzju li huma s-saċerdoti eżis tagħna. Il-bosk ma jagħmilx ħoss u jikber fis-silenzju. Jaf jistenna fin-nixfa u jaf jistadar meta tagħmel xi ħalba xita tajba. Imma jikber mingħajr ħoss. Meta taqa' xi siġra dik tagħmel ħafna ħoss. Imma s-siġra li taqa' ma tistax nessina il-foresta ta' siġar li kontinwament jikbru fis-silenzju. Mingħajr ħadd ma jinduna bihom, mingħajr ħadd ma jpoġġihom fuq il-headlines. Inti issieħeb bħala siġra matura f'dan il-bosk ta' qdusija li huma s-saċerdoti u l-kappellani tagħna. Dan il-jum nixtieq nirringrazzjahom il-ħafna saċerdoti tagħna, il-ħafna kappellani tagħna tas-servizz tagħhom, tad-dedikazzjoni tagħhom. Il-poplu tagħna għandu jirringrazzja l-Alla li għad insibu min lest jagħti ħajtu. U meta jberraq u taqa' xi siġra fil-bosk, mhux il-mument li naħarqu l-bosk kollu. Jiena nixtieq insellem ukoll lill-parroċċi kollha tagħna. Imma llum fil-qalb tiegħi għandi wkoll il-parroċċa ta' Marsa Xlokk, il-poplu ta' Marsa Xlokk. U lil kull min huwa milqut b'dak li jġibilna tant swit il-qalb. Imma jiena nitlob lill-poplu għażiż tiegħek quddiemek Arċipriet biex jgħinek timxi fis-sewwa. Jassess fuqek bħalma inti tassess fuqu. Għaliex il-fatt li inti Arċipriet ma jfissirx li tlajt fuq pedestal, imma inti qed tinżel biex taħsel saqajn l-aħwa. U dan mhux ħammis ix-xirka meta kulħadd ikun orokom bil-broxk qabel jiġi hawn. Inti taħsel is-saqajn ta' kull wieħed u waħda minna kif issibna. Dak kollu li nkunu sibna mat-triq u nġorru magħna. Kun inti li taqdi l-poplu bix-xandir tal-kelma, billi tiċċelebra l-Ewkaristija, billi tkun ministru tal-ħniena tiegħu li tagħha għandek bżonn daqs kull membru tal-poplu tiegħek. Kun inti wkoll li l-Facebook tiegħek
ikun il-wiċċ tal-poplu tiegħek, mhux mir-realtà illużorja u diġitali. Dak għandu jkun il-Facebook tiegħek. Il-ktieb tal-qalb tal-poplu tiegħek. U l-messaġġi tiegħek iżjed mill-kliem ikunu bl-eżempju. Itgħallem aħdem mal-poplu. Kun int li tmexxi, imma imxi quddiem il-merħla biex tagħti direzzjoni, kun f'nofs il-merħla biex tisma' il-qalb tħabbat tal-poplu tiegħek, u kun ukoll wara l-merħla jew biex timbottal xi ħadd li ejja, jew nkella biex tħalli wkoll il-poplu tiegħek jurik Alla xi jrid minnek. Jalla il-mulej jatik il-konsolazzjoni, il-faraġġ li inti tara l-poplu għażiż ta' ħaddingli jikber fil-qdusija, jimmatura fl-għaqda u jkun dejjem familja nisranija mibnija fuq il-fidi, it-tama u l-imħabba. Jalla l-mulej jibirkek bid-don tal-vokazzjonijiet għas-saċerdozju, għal-ħajja nisranija, għaż-żwieġ nisrani, għas-sagramenti li jibnu l-komunità. Għax x'jiswa li aħna ikonna tempju majestus ma tpinġiex, imma mbagħad il-qalb tagħna imbeda minn Alla. Kemm aħna saċerdoti u kemm il-poplu ta' Alla. Il-missjoni tagħna hija li nibdew induqu l-ġenna billi niftħu qalbna l-mulej li jiġi bin-nar tal-ġustizzja, tal-verità u tal-ħniena tiegħu jippurifikana kontinwament u jħeġġiġna bin-nar tal-imħabba tiegħu. Kif għedna għall-kant tal-Alleluja, ħinja int, Verġni Marija. Int sejjaħt lilek innifsek għaddejja tal-mulej. Issa mollija fuq il-kori kollha tal-anġli, il-Knisja sewlimlek Sultana tas-sema. Jiena nafdak fidej l-interċessjoni qawwija ta' Santa Marija. Nafdak fideja bħalma ommok Vanna tafdak fil-mulej, jien nafdak fidej Sitna Marija. Kun int ukoll liben den tagħha li l-mulej tgħidlu fit-tmiem ta' kuljum ta' ħajtek jiena l-qaddej tal-mulej ħajsir minni skont keltek. Ad multos annos, Fade David.